Tlabna permess speċjali biex lajna bord l-LNG Armada Mediterrana l-vapur li se jibda jforni il-gas likwidu l-power station il-ġdida ta' Delimara. Għal-dastant ninsabu fuq dan il-pont fejn palissa għaddej proċess ta' sigurtà dak li għandu xaqsam ma' provi illi permezz tagħha l-uffiċjali tal-dbaħħir Maltin ikunu jistgħu jaraw x'inhu ma' xenari u kif jista' jaħdem il-vapur f'każ li kollu jiġi mimħoll mill-pontun fejn ikun sorġut f'Delimara u jinħareġ il-barra. Il-proċess matul dawn is-sigħat huwa biex il-vapur ikun imkaxkar il-barra permezz ta' żewġ tugboats mingħajr ma juża il-magni. Għaldastant l-uffiċjali mill-taqsima tal-Sigurtà Marittima Maltija qegħdin isegwu dan il-proċess u permezz tiegħu se jagħtu riżultati illi permezz tiegħu jkunu jistgħu jagħtu l-go ahead biex il-vapur ikun jista' jopera bin-normalità tiegħu u jforni il-gas lill-power station ta' Delimara. Diversi uffiċjali telgħu abbord min-naħa ta' diversi dipartimenti governattivi kif ukoll dawk għas-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Għaldastant diġà kien hemm iċ-ċertifikazzjoni illi kollox jinsab tajjeb biex dan il-vapur jista' jibda jopera u jforni l-gas likwidu lill-power station il-ġdida. Karl Stanio Navarra abbord il-vapur li jforni l-gas għal Delimara minn 12 mil il-barra mill-Kosta ta' Malta.